Kumitat tekniku tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin preżenta setta proposti lill-Ministru Ian Borg u l-Segretarju Parlamentari Chris Agius bil-iskop li aktar nies li ma jkwalifikawx għal housing soċjali ikunu jistgħu jsiru sidin ta' djarhom. Magħmul minn periti u inġiniera ċivili, il-Kumitat ressaq proposti biex iwessaw il-flessibilità tal-politika eżistenti tal-bini. Il-President tal-Assoċjazzjoni Sandro Ketkuti innota li regolamenti tal-bini preżenti ma jagħtux lok għal housing affordabbli. Li hawn sezzjoni ta' nies li qegħdin ibatu biex jixtru proprjetà l-ewwel dar tagħhom, hemm nies li qegħdin jisseparaw li qegħdin ibatu biex jixtru t-tieni proprjetà li jittakkomodhom. Allura aħna qegħdin naħsbu fuq dan ir-rigward, aħna ma rridux inħallu l-ħadd lura, nixtiequ li fil-pajjiż inkomplu nibnu fuq dak li bnew qabilna, illi kulħadd ikollu dritt tal-saqaf fuq rasu. Waħda mill-proposti hija biex proprjetà ġdida li tinbena ikollha inqas kmamar mid-daqs standard kif inhu stipulat, ħalli bekk ikunu jistgħu jinbnew iżjed djar fuq sit wieħed bil-kundizzjoni li jinbjaw bi prezz affordabbli. L-MDA proponiet ukoll li jitwaqqaf bord għal-housing affordabbli magħmul minn membri tal-Assoċjazzjoni, l-Awtorità tal-Ippjanar kif ukoll l-Awtorità tad-Djar. Il-Ministru Ian Borg qal li l-Gvern jeħtieġ jaħdem biex isir l-aħjar użu mill-proprjetà u l-art, filwaqt li s-Segretarju Parlamentari Chris Agius irrimarka kif minkejja diversi skemi bħal first u second time buyers xorta mhux jintlaħqu biżżejjed koppji u familji u għalhekk jeħtieġ li jsir ħidma mill-Gvern għal aktar housing affordabbli.